Għall-ewwel darba wara li l-akkużati bil-qtil ta' Mario Camilleri li mnieħru u ibnu ingħataw il-ħelsi mill-arrest, t-kelmet Mona Camilleri. Camilleri li tilfet lil żewġa u bina qalet li tħossa beżana u appellat biex tingħata l-protezzjoni. Li mnieħru u Mario Camilleri Jr. instabu mejta fi 19 ta' Lulju tas-sena li għaddiet falqaf bir-zebbuġa. Kważi sena wara l-każ mal-ġurnal The Times of Malta Mona Camilleri qalet li kuljum li għaddi hija tibża li ħajjita u ħajjet binta li għandat tmin xhur jistgħu ikunu fil-periklu. Għal appellat biex raba ta' personi li kunu vitmi ta' kriminalità taw il-protezzjoni meħtieġa mill-autoritajiet. Iżidet li reċentement raċċut importanti fil-kas għaddej minn uddimi residenza taħħa u dlong informat li l pulizija Mona Kamilleri t-kelmet u dwar dak li għaddit minnu tul din is sena u t-telfa li ġarbet ta' zewġa u bina. Il-mara saħqet li l-moment li tħosssa liktar imnikta u meta t-mulli s-btar mater għal xie appuntament u tiftakar li ġisem zewġa jinsa pemmek. Dan minħabba li l-ġisem ta' żewġa kien inqala mill-qabar erba' tjum wara li seħħ il-funeral minħabba li ntalbu aktar investigazzjonijiet.